Il-Kummissjoni Elettorali Records u Data tal-Partit Nazzjonalista rċiviet ir-rapport tal-verifika tal-Kummissjoni kandidati tal-Partit Nazzjonalista li inkludu wkoll id-dikjerazzjoni motivata wara li saru l-verifiċi meħtieġa dwar il-kandidati prospettivi għall-elezzjoni ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista, proċess illi sar skont il-provvediment tal-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. Il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista ħabret li Alex Borġ u Adrian Delija, iż-żewġ persuni li ddikjaraw l-interess tagħhom f'din il-kariga issodisfaw il-kriterji tal-verifika. Dawn id-dokumenti li kopja tagħhom ġiet moddija wkoll il-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista kif jitlob l-Istatut ġew ippreżentati wara l-tlesta eżerċizzju tal-aċċertament tal-idonjetà u ta' due diligence taż-żewġ kandidati prospettivi. Dan huwa ir-rapport li huwa meħtieġ li verifika l-idonjetà tal-persuna li inkludu wkoll due diligence li jsir fuq l-individwi li jkunu rew interess. L-iktar ħaġa importanti li dan il-proċess li ilu għaddej siġġimat bih issa iż-żewġ dawk it-tnejn li kienu interessati li joħorġu bħala kandidati għal kap tal-partit huma approvati. Issa il-Kummissjoni Elettorali se tkun qed tilqa' nominazzjonijiet bejn nhar il-ħamis 14 ta' Awwissu u nhar it-tlieta 19 ta' Awwissu. Matul dan il-perjodu jistgħu jitfgħu in-nomini tagħhom biss iż-żewġ kandidati prospettivi li ġew pożittivament verifikati u għaddew mill-proċess ta' due diligence. Ġie konfermat ukoll li l-elezzjoni għal kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista se ssir fis-6 ta' Settembru li ġej. Aħna issa se nniedu l-proċess biex inħarġu n-nominazzjonijiet. Da se jkun hemm 5 ijiem li fihom daw iż-żewġ persuni jistgħu jitfgħu il-formola tan-nomina tagħhom. Iż-żmien tan-nomini se jibda nhar il-ħamis 14 ta' Awwissu u jintemm fit-19 ta' Awwissu fl-ofsinhar. Wara li nirċevu il-formoli tan-nominazzjonijiet nikkonfermaw li kollox huwa sewwa u hemmhekk jitlaq il-proċess imbagħad biex issir l-elezzjoni. Il-time frames kif huma iwassluna biex l-elezzjoni ssir fl-ewwel Sibt ta' Settembru. Tabbar ukoll li se ssir votazzjoni kmieni l-24 ta' Awwissu u s-Sibt 30 ta' Awwissu għal dawk it-tesserati li għal xi raġuni ma jkunux jistgħu jivvutaw fil-jum propju tal-elezzjoni. Intant it-tesserati tal-Partit Nazzjonalista li se jkollhom it-tessera tagħhom aġġornata sa 10 ijiem qabel l-elezzjoni, jiġifieri s-27 ta' Awwissu se jkunu dawk eliġibbli li jivvutaw f'din l-elezzjoni li se teleġi kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista.